It-terrorizmu, il-morning after pill u l-eutanasja sabu postom f'pastorali li l-isfijiet ħarġu fl-okkażjoni tal-festat ta' Santa Marija. Il-pastora li bdiet bit-terrorizmu ddeskrifew l-atti terroristiċi bħala atti krudili kontra l-ħajja li jkexkxuna. Minn hemm għaddew għal temi oħra u kitbu mal-ewwel daqqatajn jista' jkun hawn min jaħseb li ma hemm l-ebda rabta bejn dawn l-affarijiet kollha. Il-Papa iżda jenfasizza li hemm ir-rabta. Fil-waqt li qalu l-ħajja rridu nipproteġuha dejjem, irreferew għal fatt li f'pajjiżna tqanqlu żewġ kwistjonijiet partikolari li skont huma jistgħu jeddu l-ħajja. Qalu l-ħajja tal-bniedem tista' jiġi medda meta jittieħdu mediċini bl-iskop li l-ħajja li tkun nislet fl-om ma tkomplix tiżviluppa, anzi tinqeret. Biex hekk il-pastorali tieħu konklużjoni ċara kontra dak li qalu diversi esperti li l-morning after pill mhijiex abortiva. Żiedu li jekk hemm xi dubju xjentifiku dan għandu jmur favur il-ħajja. Kitbu wkoll dwar l-eutanasja, hawn ukoll dikjarazzjoni ċara. Nemmnu li l-valuri tal-ħajja umana ma jiddependux minn kemm persuna hija b'saħħitha jew sodisfatta bil-ħajja tagħha, kitbu l-isqfiet. Qalu li kull persuna għandha d-direttina tal-kura u l-soċjetà għandha l-obbligu li tipprovdi s-servizzi mediċi. Għandha tibqa' tingħata kull kura li taffilu ġieħ fiżiku psikoloġiku li jista' jkun hemm sakemm il-proċess naturali tal-mewt jieħu l-kors tiegħu. Iddikjaraw l-Arċisqof Charles Cicluna u l-Isqof Mario Grek li fi kliemhom għandna nżidu l-kura u mhux nofru l-mewt.